Il-kelma Bibbja diġa fija nifissa tfisser kodba fil-plural, ħafna kodba. Biblion wieħed ktieb u ħafna Biblija kodba. Allura il-Bibbja hija diġa librerija ta' kodba. Naħseb nistgħu nagħmlu pass ukoll ieħor ngħidu il-Bibbja hija komunità ta' kodba għar-raġuni li kull ktieb tal-Bibbja li fiha l-Bibbja ġej minn awtur jew awturi li huma frott ta' komunitajiet differenti. Barra minn hekk għandhom f'moħħhom l-awturi komunitajiet li lilhom jikdbu l-ktieb jew kodba li jikdbu f'moħħhom u f'qalbhom li lilhom jikdbu dawn il-kodba tagħhom. U allura nistgħu ngħidu li l-Bibbja għandha warajha ħafna komunitajiet u għandha f'moħħha wkoll ħafna komunitajiet li lilhom tinqija indirizzata. Kull ktieb huwa indirizzat lil komunità differenti. U dan ifisser illi il-Bibbja minnha nifisha hija frott ta' komunitajiet differenti, komunitajiet li jemnu, huma indirizzati lil komunitajiet differenti. Mela allura l-aqwa mod u l-aħjar mod u l-aħjar post fejn wieħed jaqra l-Bibbja huwa fiħdan il-komunitajiet mhux individwalment. Issa dan ifisser illi meta jiena naqra il-Bibbja stess, jiena għandi f'moħħi li din mhux qiegħed jiena wieħed individwu qed naqra ktieb għalija waħdi, imma jiena f'moħħi u f'qalbi għandi komunità sħiħa li temmen anka dak li qiegħed naqra jien. L-aħjar mod allura anka biex infisser il-kelma t'Alla hija il-komunità, fiħdan il-komunità. B'daqshekk ma jfissirx illi il-Bibbja bil-fors irrid naqra ma' oħrajn fi grupp, pereżempju fil-Knisja. Għar-raġuni li anka l-Bibbja stess, pereżempju hemm profeti individwi li jgħażlu li jfissru ċerti sitwazzjonijiet li jissemmew fil-Bibbja huma bħala individwi weħdhom. San Pawl innifsu jikteb lill-individwi fl-ittri tiegħu. Per eżempju, żewġ ittri lil Timotju, ittra lil Titu, ittra oħra lil ħabib tiegħu. Filemon dwar l-iskjaf li kellu dan Filemon u kien ħarab jismu Onesimu. Jiġifieri il-Bibbja stess minnha nifisha tippermetti u tippreżenta sitwazzjonijiet u individwi li waħedhom jaqraw il-Bibbja. Mbagħad għandna eżempju ċar sabiħ ħafna fil- kapitlu 8 tal-Atti tal-Apostli fejn ikun hemm it-teżorir tal-Kandaċi ta' Etjopja, reġina tal-Etjopja li kien biex ngħidu hekk il-Ministru tal-Finanzi tagħha li kien qiegħed fuq il-karru ċarjiet tagħha tiegħu jaqra minn Iżajja. L-Ispirtu Santu ħeġġeġ lil Djaknu Filippu biex jilħaq lil dan il-karru, jilħaq lil dan l-ewnuku ta' l-Etjopja jitla miegħu fil-karru biex ifissirlu dak li qiegħed jaqra minn Iżajja. Kien qiegħed jaqra waħda mill-lanijiet tal-qaddej li bati ta' Alla fil-ktieb ta' Iżajja u Filippu id-Djaknu jispjegalu jfissirlu għal min qiegħed jgħid, għal mistoqsija ta' dan l-ewnuku stess, għal min qiegħed jgħid. U Filippu id-Djaknu jfissirlu. Mela, dan il-ewnuku stess kien qiegħed jaqra l-Bibbja waħdu. Però anka allura meta naqrawha waħedna u nagħmlu tajjeb b'ħafna modi, hemm ħafna modi kif nistgħu naqraw il-Bibbja aħna stess, tajjeb illi nżommu f'moħħna u f'qalbna illi il-Bibbja kull ktieb tal-Bibbja, allura kull sezzjoni tal-Bibbja, kull kapitlu nistgħu ngħidu huwa frott ta' komunità, huwa indirizzat lil komunità, lil grupp li jemmen anka li dik il-kelma li qiegħed jaqra u qiegħed jisma' u qiegħed jitlob biha hija l-kelma tal-Alla.